L-attività politika tal-Prim Ministru għal-ħadd filgħodu kienet intervista ta' sija fuq Radio 101. Lorenz Gonzi għal huwa importanti li jitkellem ħafna fuq is-suċċessi li qed jagħmel il-Gvern dwar id-diskussjonijiet fil-Parlament rid biss jitkellem fil-qosor. L-aġenda tad-diskussjoni f'pajjiżna f'daw il-ġranet li għaddew kienet marbuta mal-avvenimenti fil-Parlament, il-mozzjonijiet li aħna tkellimna, id-divorzju u tant temi oħrajn li forsi anki matul dan il-programm ta' dalodu jkollna ċans nireferu fil-qosor għalihom. Min programm ta' sija l-Prim Ministru ddedika biss 4 minuti lejn l-aħħar tal-programm jitkellem fuq il-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni kontra il-paga doppja. Lorenz Gonzi fisser il-kwistjoni bħala plejtu ibbażata fuq l-ipokrezija. Kollox dal-plejtu li qegħdin tagħmlu fuq l-onorarja, aħna ikkupjajna is-sistema li għandhom fil-House of Commons. Fi kliem Lorenz Gonzi, iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li tari ilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu mija xejn ta' barra minn hawn. Aħna f'pajjiżna għandna sistema bħal ta' l-Ingilterra fil-Parlament Ingliż. M'għandna xejn ta' barra minn hawn, m'għandna xejn li mhux postu, m'għandna xejn li huwa differenti minn ħaddieħor. Dwar is-sensi li nataw il-ħaddiema ta' Selmun, Lorenz Gonzi għalli jiddispjaċi fuq dak li ġara. Għalli meta kien wedhom li x-xogħol tagħhom kien garantit, ma kienx għada feġġet il-krisi finanzjarja. Dwar il-weda ta' qabel elezzjoni li jnaqqas l-income tax, Lorenz Gonzi għalli l-miżura ser titwettaq biss jekk iċ-ċirkostanzi permettu.